Il-famuża Rural Policy li ddaħlet fl-2014 u li kienet fiċ-ċentru ta' ħafna applikazzjonijiet kontroversjali qed tiġi riveduta. Ix-xogħol ta' reviżjoni kien fdat f'idejn il-professur Ivan Mifsud, dekan tal-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta. Il-Ministru responsabbli mill-Awtorità tal-Ippjanar Jimborċ ammetta li din il-policy intużat f'ħafna każi biex sar żvilupp li ma kienx skont l-intenzjoni tal-leġislatur. Bl-aktar każ reċenti u li qajjem furur kienet l-applikazzjoni tal-iżviluppatur Joseph Portelli fil-limiti tal-Qala Għawdex. Dak li ħadem tajjeb ikompli jiġi imsaħħaħ u dak li seta' mex aħjar nevitaw illi ikun hemm allura ripetizzjoni ta' ċertu applikazzjonijiet, ċertu proġetti li mhumiex waħdijiet imma huma għexieren li forsi ma kinux skont l-intenzjoni tal-leġislatur. Applikazzjoni partikolari hi dik tal-istess Ministru Jimborċ li kien applika bbażi ta' din ir-Rural Policy biex jiżviluppa swimming pool f'art biswit ir-residenza tiegħu fil-limiti tar-Rabat. Is-sena li għaddiet l-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet il-permess għal dan l-iżvilupp u d-deċiżjoni kienet ikkonfermata mit-Tribunal tal-Appell u l-Ippjanar permezz tar-Rural Policy. Iżda f'Ġunju li għadda l-Qorti tal-Appell ħassret is-sentenza tat-Tribunal u qalet li r-Rural Policy li ntużat biex tiġġustifika l-iżvilupp ta' Jimborċ ma tapplikax f'dan il-każ, iżda japplikaw il-pjani lokali tal-Majistral ta' Malta li jagħmluha ċar li dan it-tip ta' żvilupp mhux permess. Dakinhar stess fuq Facebook Jimborċ baqa' jinsisti li se jkompli bl-applikazzjoni għax qal li l-qorti ma ħassritx l-applikazzjoni. 5 xhur wara Jimborċ ikkonferma dak li qal is-sajf li għadda, jiġifieri li l-proċess biex jiżviluppa l-art bis-swit ir-residenza tiegħu għadu għaddej. Dik hija ħemlet hija kategorija settlementary, però l-qorti kienet ħassret is-sentenza ta' tribunal, però kontrarju għal deċiżjonijiet oħra anke fl-istess ġurnata mogħtija mill-istess qorti ma ħassritx il-permess. Mistoqsija allura l-intenzjoni hix li jkompli bl-iżvilupp, il-Ministru wieġeb li se jistenna dak li se tgħid il-qorti. Legali għadhom għaddejjin kif wieħed jaf għaliex kien hemm appell minn min kien fetaħ dak il-każ u allura nistennew deċiżjonijiet oħra li għandha tagħti l-qorti. L-intenzjoni li tkompli l-applikazzjoni? L-intenzjoni li nistenna x'għandha xtejt il-qorti. Jidher li l-Ministru responsabbli mill-Ippjanar li suppost għandu jmexxi bl-eżempju qed jippersisti b'interpretazzjoni tat-tim legali tiegħu f'din l-applikazzjoni minkejja sentenza tal-Qorti tal-Appell.